L-eks-sindku ta' Birkirkara Michael Fenekadam jidher skomdu ferm meta mistoqsi wiċċ imwiċċ dwar ir-rapport tal-Bord tal-Governanza li sab kif tiem dwar kuntratti ta' eluf ta' euro minn wara dar il-Kunsill Lokali. M'għandix qiegħed kummenti x'nagħti. Għalfejn m'intix tweġibni. Għax m'għandix qiegħed kummenti x'nagħti. Għandek kundanna bħalik u għadek ma tix tirrispondi. M'għandix kummenti x'nagħti. Qed tajt titħok jaqbes għalik? M'għandix kummenti x'nagħmel. Ġifieri, hawn kundanna tal-Bord tal-Governanza tajjeb. Il-Bord tal-Governanza inkundannak u ma tix taħt dokumenti għalfejn. Tajt ir-reazzjoni tiegħi ġa. Fenekadam sab refuġju fil-Partit Nazzjonalista li tiegħu ħuħ u viċi kap. Tant li l-kontrarju għalli jagħmel is-soltu l-Partit Nazzjonalista ħareġ jattakka l-Bord tal-Governanza. L-istess wieħed li kwota meta ħadd jinstabu kunsillieri laburisti. M'għandi bżonn il-ħadd jaqbes għalija. Għalfejn m'intix tweġibna? Mistoqsija sempliċi. Itla' miegħi? Mistoqsija sempliċi. Għalfejn m'intix tweġibni? M'għandi l-ebda kummenti ħox nagħmel. Tajt ir-reazzjoni tiegħi. Meta ma setax jibqa' jaħrab iktar, Michael Fenekadam qal li din hija vendikazzjoni kontra tiegħu. Illi kien rapport vendikazzjoni għax-xogħol siwi li jien għamilt għal-ġita Birkirkara. Jiġifieri inti qed tgħid li rapport ta' vendikazzjoni, Bord tal-Governanza qed tgħid li hu vendikattiv. Ħaġa, il-lifti jiena ftaħtulek għandna xi m'għandix jifieri affarijiet illi xbqgħu illi jiena x'naħbi. Ir-rapport huwa vendikazzjoni personali kontrija. Ġifieri inti qed tgħid li l-Bord tal-Governanza għamellek vendikazzjoni? Ir-rapport huwa vendikazzjoni personali kontrija. L-eks-sindku li ħalla l-Kunsill Lokali biktar minn €1,000,000 dejn u l-instab ħati li kiser il-liġijiet tal-Kunsilli Lokali insista li l-vendikazzjoni hi minħabba x-xogħol tajjeb li jagħmel. Ħadd toqgħod tirrepeti. Taf? Ħadd toqgħod tirrepeti. Dan ir-rapport huwa vendikazzjoni personali kontrija tax-xogħol. Tista' tgħid fejn għamel vendikazzjoni. Tista' tgħid minn għamel vendikazzjoni. Tista' tgħid minn għamel vendikazzjoni. Għal-istqarrija. Sempliċi. Għalfejn mi tixtieq li m'hemmx għalfejn, nitolbok tirrispondini biss. Ħalli l-lift jara, għax jiena fis-sitta għandha. Min ix imislek il-lifta? Ma bik hija tifhem miftuħ ta' forsi ma tafx. F'rapport ieħor dwar xi ħaġa differenti l-Bord tal-Governanza li kien jinkludi l-istess membri li attakka l-Partit Nazzjonalista biex jiddefendi lil Fenekadam kien ħeles lill-eks-sindku Nazzjonalista. Dakinhar kien tajjeb, illum le. Vendikazzjoni politika. Għalġej ġabbejk l-lift. Tajjeb. Qed nitolbok issaqsini mistoqsija sempliċi. Min qed jagħmellek vendikazzjoni? Int qed tgħid li b-Bord ta' Governanza qed jagħmellek mistoqsija. Sempliċi.